Minn triq il-Mina naslu għall-pjazza prinċipali tal-Birgu. Minn barra l-istatwa tal-protettur tal-Birgu San Lawrence, hawnhekk tispikka l-istatwa magħrufa bħala il-Monument tal-Vittorja. Vittorja tfisser rebħa, u dan il-monument ifakkarna fir-rebħa tal-Kavallieri u l-Maltin fuq it-Torok Ottomani fl-1565. Jekk meta naslu misraħ ir-rebħa nimxu t-tul tal-misraħ kollu biex imbagħad nidħlu ġewwa t-toroq dojoq li nsibu fit-tarf tal-misraħ, insibu ruħna ġewwa dik il-biċċa tal-Birgu magħrufa bħala il-Kollakjo. X'kien il-Kollakjo? Il-Kavallieri ta' San Ġwan kienu speċi ta' ordni reliġjuż u għalhekk kellhom ukoll ir-regolamenti tagħhom. Fil-fatt, il-mexxej propja tal-Kavallieri kien il-Papa nnifsu. Ix-xewqa tal-Papa kienet dejjem li l-Kavallieri jgħixu maqtugħin għalihom, bħal patrijiet li jgħixu f'xi kunvent. Din il-biċċa tal-belt riservata għall-Kavallieri kienet magħrufa bħala il-Kollakjo. Interessanti nkunu nafu kif fil-waqt li ġewwa Rodi u ġewwa l-Birgu il-Kavallieri kellhom il-Kollakjo, fil-belt il-ġdida Valletta il-Kollakjo baqa' ma sarx. Fil-Kollakjo insibu l-bini l-aktar importanti li kellhom il-Kavallieri. Insibu, pereżempju, il-bereċ. Il-Kavallieri kienu magħmula minn 8 lingwi differenti u kull lingwa kellha l-berġa jew il-palazz tagħha. Fil-Kollakjo tal-Birgu għadna nistgħu naraw diversi bereċ jew palazzi. Il-Kavallieri kienu jitħarġu sew fl-użu tal-armi. Imma mhux biss, kienu wkoll jistudjaw il-mediċina. Għalhekk, bosta Kavallieri kienu wkoll tobba u infermiera tajbin. Ma setax jonqos li fost l-ewwel bini li l-Kavallieri bnew fil-Birgu insibu dak tas-Sagra Infermerija jew aħjar l-Isptar tal-Ordni. Illum dan il-bini jintuża bħala l-kunvent tas-Sorijiet Klawsura magħrufa bħala ta' Santa Skolastika. Noħorġu mill-Kollakjo u naqsmu misraħ ir-rebħa. Ninżlu miħdejn il-Monument tal-Vittorja u faċċata tagħna nilmħu l-Oratorju li llum fih ġabra ta' fdalijiet tal-Kavallieri. Fil-fatt dan il-mużew huwa magħruf bħala il-Mużew ta' La Vallette. Ftit l-isfel mill-Mużew ta' La Vallette insibu l-Knisja ta' San Lawrence. Din kienet il-Knisja konventwali tal-Kavallieri ta' San Ġwan, l-istess bħalma mbagħad kienet il-Knisja ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Infakru li l-Knisja oriġinali kienet inħarqet u allura l-Kavallieri bnew waħda ikbar u isbaħ minflok dik oriġinali. Interessanti il-monument lill-vittmi tal-gwerra li nsibu mal-ħajt tal-Knisja. Fl-aħħar gwerra, il-Birgu sofra attakki ħorox mill-ajruplani Taljani u Ġermaniżi u allura ma setax jonqos li kien hemm bosta vittmi ta' dawn l-attakki fost il-popolazzjoni tal-Birgu. Naslu ħdejn il-monument tal-Ħelsien, tifkira meta l-aħħar soldati Ingliżi ħallew Malta fil-31 ta' Marzu 1979 wara ħakma ta' 164 sena. Dan il-bini serva bħala forn kbir fejn l-Ingliżi kienu jaħmu l-ħobs għall-eluf ta' soldati li kienu jżommu hawn Malta matul il-ħakma tagħhom.
Illum hawnhekk insibu il-Mużew Marittimu b'ġabra ta' fdalijiet li għandhom x'jaqsmu mad-tbaħħir u l-baħar. Nimxu lejn il-Kastell Sant'Angelo. Eżatt qabel il-kastell insibu il-Manderaġġo. Din kienet menqa jew ħofra mimlija bl-ilma, fejn il-kavallieri kienu jdaħlu x-xwieni tagħhom għal-ken waqt xi attakk mill-edewwa tagħhom. Hekk għamlu fl-assedju tal-1565. Fil-Belt Valletta, il-kavallieri xtaqu jħaffru Manderaġġo ġdid u ikbar, imma sabu blat qiebes wisq u ma setgħux ilestu dal-proġett. Il-ponta tal-Peniżola tal-Birgu ilha iffortifikata minn żminijiet qodma, x'aktarx minn żmien l-Arab. Fil-Medjuevu hawnhekk kien joqgħod il-Kastellan, jew dak li jieħu ħsieb is-soldati li kien hawn Malta. Meta ġew il-kavallieri, il-Gran Mastru għamel il-palazz tiegħu f'dan l-istess post. Il-kastell ġie mkabbar. Minn hawnhekk il-Gran Mastru mexxa lill-kavallieri u lil-Maltin fl-assedju kontra t-Torok. Illum ġewwa l-Kastell Sant'Angelo insibu il-kwartieri ġenerali tal-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan li llum għadhom jagħmlu ħafna opri ta' karità. Rajna kif il-Birgu minn dejjem kien fuq quddiem nett fil-ġrajiet tal-istorja ta' Malta. Rajna kif il-Birgu għandu pożizzjoni tassew strateġika fid-daħla tal-Port il-Kbir. Fil-passat din il-qagħda strateġika tat lill-Birgu importanza enormi. Illum il-Birgu baqalu xi importanza? Nistgħu ngħidu li l-Birgu llum baqalu ħafna importanza. Fih insibu faċilitajiet biex jankraw il-jottijiet. Il-Birgu qiegħed jiġbed lejh bosta turisti. It-turiżmu huwa importanti ħafna għall-ekonomija Maltija għaliex bosta Maltin saru jaqilgħu xieklu mill-industrija tat-turiżmu. Għalhekk nistgħu ngħidu li fil-Birgu llum il-passat sar jitħallat ħafna mal-modern għal benefiċċju kemm tan-nies tal-Birgu kif ukoll għall-Maltin kollha.